Il-Malta International Arts Festival huwa festival li jippreżenta programm innovattiv imma fl-istess ħin aċċessibbli għal pubbliku wiesa'. Issa komplu mxu magħna ħankomplu il-leġendi tal-lum. Dan il-festival ilu għaddej bosta snin, imma xogħol Festivals Malta huwa illi jżomm il-festivals innovattivi kemm jista' jkun biex jappellaw għal dak li qed isir fi żmien tal-lum u wkoll jappellaw għall-udjenza wiesa' u għall-udjenza tal-futur tagħna. Mill-port il-kbir għal raħal ġdid, il-belt Valletta fuq u taħt l-art. Dawn huma uħud mill-isfond tal-edizzjoni tal-2023 tal-Festival Internazzjonali tal-Arti. F'din ir-rokna se nagħtu ħarsa lejn x'qed jippreparaw għalina Festivals Malta. Uħdu nifs kbir il-ġewwa. Aħna naħdmu ħafna fuq il-proġetti biex ikunu jappellaw għall-għażaża, ħat-tfal u dan huwa x-xogħol tad-diretturi artistiċi li għandna l-kull festival illi xogħolhom huma li jipprogrammaw u jikkuraw dawn il-festivals. Fil-fatt għal dal-festival għandna diversi proġetti interessanti u mhux biss li jiċċelebraw diversi forom tal-arti imma wkoll li jiċċelebraw diversi spazji interessanti. Għandna pereżempju Underground Valletta illi hemmhekk ħajsiru kunċerti żgħar ta' mhux aktar minn 20 ruħ b'istrumenti partikolari ħafna. Il-festival juża propju il-wirt storiku Malti bħala palk u bħala xenografija. U bħal eżempju nista' nsemmi il-Harbour Odyssey li hija teatru li jsir fuq bastiment fil-Port il-Kbir fejn il-pubbliku ħajsegwi l-atturi imma fix-xenografija tal-Port il-Kbir. Din hija xi ħaġa li nistgħu nofru aħna għax kull festival jista' joffri teatru, jista' joffri mużika, imma aħna għandna kwalitajiet fl-estetika tal-kultura tagħna li propju jsiru parti mix-xenografija tal-festival. Xogħol Festivals Malta huwa li jagħti opportunitajiet lill-artisti u aħna waħda mill-affarijiet li nippruvaw nagħmlu illi nikkollaboraw mhux biss mal-artisti imma wkoll ma' NGOs u stakeholders oħrajn biex ngħidu hekk. Bħal huma public culture organizations oħrajn bħal mal Teatru Malta li għandna proġett magħhom, bħat Teatru Manuel li ħanużaw bħal żewġ proġetti oħra. Jiġifieri il-festival ikun ukoll qed jagħmel xogħol b'dak il-mod ta' fejn noħolqu kollaborazzjonijiet. Il-programm tal-Malta International Arts Festival jippreżenta talent lokali kif ukoll internazzjonali u joħloq ukoll l-opportunità li artisti lokali jaħdmu ma' talent internazzjonali. Fost il-highlights biex ngħidlek li għandna artist Franċiż William Desk li huwa l-ikbar protagonist ta' strument medjevali magħruf bħala il-hurdy-gurdy imma qed jippreżentaha b'mod innovattiv b'mod ġdid. Dal-kunċert ħajsir ġewwa Teatru Manuel. Ġewwa Teatru Manuel għandna wkoll l-Orkestra Nazzjonali, il-Malta Philharmonic Orchestra. Dis-sena għandna wkoll taqsima ta' Fringe. Din hija opportunità li l-festival jaħdem ukoll ma' studenti, jaħdem ukoll fuq livell ta' komunitajiet ġodda, outreach u għandna diversi proġetti li għaw taħt dil-pjattaforma biex ngħidlek fosthom għandna attività li ħatkun ukoll parti minn Refugee Week Malta, li ħanaħdmu ma' komunitajiet ta' ethnicities differenti, kif ukoll għandna fashion show ma' studenti tal-MCAST, għandna wkoll teatru itineranti li ħajsir ġewwa Birkirkara u attivitajiet oħrajn ta' din natura. Dawn il-festivals tas-sajf huma parti kbira mill-portofol kbir ta' Festivals Malta. Għaliex huma boutique festivals jew niche festivals kif isejħulhom u kollha jiċċelebraw forom differenti ta' arti, imma li hemm sabiħ fihom illi jiġbdu ċertu udjenzi partikolari u dak huwa wieħed parti mill-viżjoni importanti tal-Aġenzija tagħna. Kull min huwa interessat biex jattendi dan il-festival li ħajsir bejn 16 u l-25 ta' Ġunju jista' jidħol fuq is-sitta jsib l-informazzjoni kollha hemmhekk.